Tlesta l-proġett ta' restawru fuq il-faċċata l-kopla u l-kampnari tal-Knisja Parrokjali tan-Naxxar b'investiment ta' €155,500 li 80% minnhom kienu kofinanzjati minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fuq it-tsuntir tal-Knisja Parrokjali fl-okkażjoni tal-inaugurazzjoni mill-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi u mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonit. Preżenti wkoll kien hemm is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Paceros u l-Arċiprid Dun David Gawci li spjega kemm kien bżonn już dan ir-restawr. Biżmien l-elementi tan-natura, ir-rax tal-baħar, xita, il-ġebla di titterja mhux ħażin. Però kien hemm bżonn li jsir restawr estensiv kif fil-fatt sar fil-ġebla, kemm fil-faċċata, kemm fil-kampnari, kif ukoll fil-kopla ta' din l-kolleġjata. Grazzi għal dan il-proġett li għalih ikkontribwixxew ukoll il-parruċċjani tan-Naxxar, tnatfet il-ġebla tal-faċċata u tal-kampnari u xi wħud mill-ġebel b'mod partikolari f'dak fin-naħa ta' fuq kellu jinbidel minħabba deteriorazzjoni tal-ġebla kawża tal-esponiment tal-elementi naturali u tniġġis tal-arja. Ġew restawrati wkoll aperturi tal-injamu tal-ħadid ta' mal-faċċata filwaqt li xi wħud minnhom reġgħu saru mill-ġdid. Matul il-proċess sar ukoll xogħol intensiv fuq il-kopla minn barra sabiex ma ssirx iktar ħsara lil ġebla u sabiex il-Knisja terġa' lura qasbuħija oriġinali tagħha. L-Isqof Galjakurmi qal li matul dawn is-sentejn ta' pandemija, il-Knisja baqgħet għaddejja bil-proġetti ta' konservazzjoni u restawr f'diversi parroċċji u knejjes. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonit qal li dawn huma proġetti li b'mod tanġibbli juru l-utilità tal-fondi Ewropej. Dan il-kuntest saħaq dwar l-importanza tal-użu tal-fondi Ewropej sabiex ikunu jistgħu jsiru dawn il-proġetti li mhux biss jippreservaw il-kultura Maltija iżda wkoll jesponuha għat-turisti. Dan il-proġett mhux se jaqfaw u ħankomplu għaddejjin issa anke b'xogħlijiet f'Bormla u fil-Qrendi u anki fil-mużew il-ġdid li se jsir fis-Santwarju tal-Mellieħ. Looking forward biex inkomplu nibda x-xogħol u mill-pakkett ta' fondi il-ġdid għax għadna nużaw il-fondi l-antiki mill-ġdid inkomplu nagħmlu iktar minn dawn it-tip ta' proġetti biex inkomplu nkabru l-pajjiżna mhux biss fl-aspett ta' saħħa u edukazzjoni iżda anke fil-kultura tiegħu. Intant fid-diskors tiegħu Michael Paceros qal li x-xogħol li sar fuq il-Knisja tan-Naxxar jagħmel parti minn programm ta' restawr ta' knejjes u kappelli u ta' konservazzjoni ta' opri tal-arti li tnieda 3 snin ilu u li oriġinarjament kien jinkludi 15-il proġett. Ħabbar li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jiġu inawgurati aktar proġetti u l-Arċidjoċesi se toħroġ sejħiet għall-offerti għall-aħħar ftit proġetti li fadal f'din l-iskema. Sostna li meta sas-sena d-dieħla jkunu tlestew il-proġetti kollha, il-Knisja se tkun investit €4,5 miljun fil-patrimonju reliġjuż li 80% minnhom ġejjin minn fondi Ewropej.